Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa programm li jista' jibdel wiċċ Malta u li se jagħmel differenza kbira fil-ħajja tan-nies. Għal dan l-avukat Alex Xiberras waqt il-programm TX fuq One huwa stqarr li dan hu programm li għandu jagħmel unur lil pajjiżna hekk kif miċ-ċokon ta' din il-gżira qed joħroġ programm li se jkun ta' benefiċċju straordinarju għall poplu kollu. L-avukat Alex Xiberras sostna li biex pajjiż jiġġenera biljun euro għandu bżonn 15-il sena. Biljun euro, 1000 miljun euro li biex il-pajjiż jiġġenera dak it-tip ta' flus għandu bżonn medda ta' ċirka 15-il sena. Qegħdin nitkellmu da kapaċi nagħmluhom f'sentejn tlieta. U allura dan l-1000 miljun ifisser nieħdu l-budget li għadda 20 budget ta' dak l-istess kwalità u livell, budget li vera ta' lura li il-poplu dak naqa soljef li għandu bżonn il-poplu fil-verità. Huwa żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista qed joħroġ b'dan l-attakk kollu fuq dan il-programm għax jaf li se jkun programm ta' suċċess. Fl-intervent tiegħu waqt il-programm TX Sandro Ketkuti fissem l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi stqar li dan il-programm itejjeb il-livell ta' għajxin tal-Maltin u l-Awċin. Mhux biss imma permezz tiegħu tiġi indirizzata wkoll il-problema tal-likwidità. Inti tgħid isma' di mhux tajba ma ssirx meta għandek opportunità ta' debja ħasra kulħadd qiegħed bilanċ biex iġib il-liquidity, għaw problema ta' liquidity tal-pajjiż. Mur tkellem mal-business people hemm barra ma' kulħadd. U jgħidulek hawn problema kbira ta' cash flow. U fl-opinjoni tiegħek dan il-programm din il-problema tiġi indirizzata? 100%, speċjalment jekk ikun hemm jekk tiffunzjona kif suppost. Jiena kieku nkun iktar kuntent illi jkun hawn qbil unanimament fuqha. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch għalli permezz tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment il-Gvern ser ikollu 1000 miljun euro ieħor x'jinvesti apparti il-Fondi Ewropej. Nistaqgħu proprju l-1000 miljun euro over and above fil-Fondi Ewropej. Għaliex waqt id-diskussjoni l-Onorevoli Marta Sportelli prova tagħti l-impressjoni daqs li kieku isma' dawn minflok m'għandux jaqsam huwa xi ħaġa totalment differenti. l-inkwiet tal-Oppożizzjoni. Għaldaqstant permezz tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment mhux biss ser igawdu setturi bħal dawk tas-saħħa u l-edukazzjoni iżda fuq kollox se titjieb il-kwalità tal-ħajja tan-nies.